Fil-ħarġa tal-lum tal-ġurnal tal-Partit Nazzjonalista il-Mument hemm storja bbażata fuq kummenti għal kollox żbaljati li għamlet il-kandidata nazzjonalista l-Parlament Ewropew Louise Pulis fost oħrajn dwar il-qagħda ta' tfal f'pajjiżna. Pulis żbaljat bil-goff meta qalet li l-Gvern mhux jirrikonoxxi sitwazzjonijiet ta' nisa li jkunu tqal u minħabba fekk jitkeċċew minn djarhom u jispiċċaw bla saqaf bit-tfal b'kollox u li mnalla hemm NGOs bħal Life Network li jidħlu għalihom. Tant jirrikonoxxihom dawn is-sitwazzjonijiet il-Gvern li l-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet ta' Tfal ilu mill-2020 li daħal fi ftehim mal Life Network li ma ftehim għadu kif ġie mġeddet riċentament għal 3 snin oħra. Tul dawn it-3 snin il-Gvern se jgħaddi €9,000,000 lil din l-NGO biex tkompli taħdem ma' dawn in-nisa. Dawn il-€9,000,000 se jiżdiedu fuq l-għajnuna finanzjarja li diġà ngħataw lil Life Network fi 3 snin ta' qabel. Il-ftehim il-ġdid jipprovdi għal 7 sodot għan-nisa u 12 sodda tfal li jintużaw għal żmien temporanju sakemm is-sitwazzjoni tinnormalizza ruħha u jerġgħu lura fid-djarhom. Għalhekk hija kollox qarrieqa l-impressjoni li ppruvaw jagħtu l-Ġurnal Nazzjonalista l-Mument u l-kandidata nazzjonalista Louise Pulis li l-faqar tant żdied li anke tfal jgħixu barra hawn. L-40 tifel u tifla msemmija fir-rapport huma n-numru ta' tfal tan-nisa li ngħataw l-għajnuna mill-Life Network grazzi għall-appoġġ finanzjarju tal-Gvern. Fl-aħħar 10 snin il-Gvern għamel investiment soċjali massiġġ ħafna permezz ta' mijiet ta' miżuri soċjali li waslu biex il-qagħda tal-familji titjieb sostanzjalment u l-faqar fost it-tfal naqas. Dan wassal biex ir-rata ta' riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali fost it-tfal niżlet minn 32% fl-2013 għal 22% is-sena l-oħra, tnaqqis ta' 6,000 tifel u tifla. Anke ir-rati ta' ċaħda materjali u dik severa naqsu sostanzjalment. Ir-rata ta' ċaħda materjali fost it-tfal naqset minn 22.5% fl-2013 għal 9.2% fl-2022, filwaqt li r-rata ta' ċaħda materjali severa fost it-tfal niżlet minn 12.8% fl-2013 għal 4.6% s-sena l-oħra. Dan ifisser li llum f'ċaħda materjali severa baqa' biss terz ta' tfal li kien hawn 10 snin ilu, għal kuntrarju ta' dak li qal il-Mument u l-kandidata nazzjonalista Pulis għaliex taħt Gvern Laburista 2 minn kull 3 tfal f'pajjiżna ma baqgħux f'sitwazzjoni ta' ċaħda materjali severa.